Hawn ħafna familji li ġenwinament m'għandhomx xikel biżżejjed biex jippreparaw il-lunch għat-tfal tagħhom. Hekk iddikjara Father Hilary Tagliaferro f'kummenti mat-Times of Malta fejn stqarr li fix-xogħol tiegħu maż-żgħażagħ u mal-familji fil-bżonn dejjem kien gwidat mill-kuxjenza tiegħu. Father Hilary ilu snin twal jaħdem f'Pageville u fis-sena 2000 kien inawgura il-Millennium Chapel. Fl-intervista ma' Father Hilary Tagliaferro ħareġ l-element qawwi ta' solidarjetà li jispikka fil-ħidma tal-Millennium Chapel man-nies li huma verament fil-bżonn. Hawn huwa semma kif diversi ġenituri mhux ikollhom flus għall-ikel filwaqt li oħrajn ma jaffordjawx li jħallsu 10 euro għal ħarġa tal-iskola tat-tfal tagħhom. L-aħħar ċifri Ewropej meħuda mill-Statistics on Income and Living Conditions juru li f'Malta hawn aktar minn 100,000 persuna f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Dan ifisser persuna minn kull 5 jinsabu f'din il-qagħda prekarja. It-tim tal-Millennium Chapel jgħinu familji anke fil-bżonnijiet mediċi tagħhom b'ħaxxiri ta' mediċini, dan apparti li joffru counseling b'xejn u jorganizzaw laqgħat għal min għandu l-vizzju ta' droga. Isir anke xogħol mal-alkoħoliċi u programmi ta' edukazzjoni mal-istudenti tal-iskejjel. Mat-Times, Father Hilary li dalwaqt jiċċelebra eluq id-90 sena tiegħu tkellem ukoll dwar l-istat li jinsab fih Pageville u stqarr li sallum il-ġurnata din hija żona mingħajr qassa tal-pulizija, mekka tad-divertiment li lanqas biss għandha faċilitajiet ta' toilets pubbliċi.